Il-ħadd filgħaxija saret iċ-ċerimonja tat-93 edizzjoni tal-Academy Awards li fiha il-film Nomadland rebaħ 3 premji għall-aqwa film, direzzjoni u attur prinċipali. Dan il-film huwa dwar mara li titlef kollox fir-riċessjoni tal-2009 u timbarka fuq vjaġġ fl-Amerika b'van. Il-kritiku tal-film Mario Azzopardi spjega li d-direttriċi tal-film Chloe Zhao naqxet isimha fl-istorja bħala l-ewwel Asjatika u t-tieni mara li rebħet il-premju tal-aqwa direttur. Li huwa interessanti fis-sens li bħala direttur għandu mara li hija Chloe Zhao u mhux biss mara imma wkoll ġejja minn pajjiż Asjatiku, fil-fatt hija imwielda ċ-Ċina. Ila toqgħod issa ġewwa l-Istati Uniti u llum il-ġurnata taħdem dik l-industrija. Barra minn hekk dan huwa film fejn il-karattru prinċipali huwa wkoll ta' mara, fil-fatt huwa interpretat minn Frances McDormand. Sir Anthony Hopkins rebaħ il-premju tal-aqwa attur għall-rwol tiegħu ta' raġel bid-dimensja fil-film The Father. Il-kritiku tal-film spjega li r-rebħa tiegħu kienet l-akbar sorpriża tal-lejl għaliex dan l-unur kien mistenni jmur għand Chadwick Boseman li mitfawwissu li għadda fl-età ta' 43 sena għal-parti fil-film Ma' Rainey's Black Bottom. L-aħjar attur ħafna qegħdin jistennew li jirbaħa l-attur mibki għaliex mitfawwissu li għadda Chadwick Boseman minflok rebaħ Anthony Hopkins li janqas biss mar għall-Oscars. L-età tiegħu naturalment illum għandu fuq 30 fuq 80. Il-films The Father, Judas and the Black Messiah, Ma' Rainey's Black Bottom, Monk u Soul and the Sound of Metal repu żewġ premji kull wieħed. Daniel Kaluuya rebaħ l-unur tal-aqwa attur f'parti sekondarja għal-rwol tiegħu f'Black Panther u f'Judas and the Black Messiah. Yoo Jung-young hija l-ewwel attriċi Koreana li rebħet Oscar għal-rwol tagħha fil-film Minari.